Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċi Inborġ inawgura xogħlijiet ta' rinnovar estensiv l-Ambaxxata Maltija f'Washington b'aktar aċċessibilità u sigurtà u b'faċilitajiet ġodda għal servizz aħjar lil pubbliku, speċjalment il-komunitajiet ta' familji Maltin jew b'dixxendenza Maltija fl-Istati Uniti tal-Amerika. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru Borġ iltaqa' mal-Ambaxxatur Malti għall-Istati Uniti Godfrey Xwiereb u diplomatiċi u impjegati oħra tal-Missjoni Maltija f'Washington, kif ukoll qatt ta' mistiedna distinti fosthom is-Segretarju għat-Trasportazzjoni tal-Istati Uniti Pete Buttigieg. Xogħlijiet li żgur ser jippermettu lill-Gvern Malti jkun rappreżentat aħjar u jista' jiffunzjona d-dmirijiet tiegħu ovvjament f'binja aktar moderna b'infrastruttura illi tagħmilna iżjed effiċjenti. Dr. Borġ fakkar li l-Istati Uniti għandha t-tielet l-akbar komunità Maltija fid-dinja u li għalhekk dan l-investiment fil-kwalità tas-servizzi f'Washington jikkonferma l-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fuq kwistjonijiet li jirrelataw kummerċ, l-investiment, sigurtà u skambji ta' esperjenzi fis-sigurtà u l-kultura. Irrefera l-istorja twila tar-relazzjonijiet bejn Malta u l-Istati Uniti li tmur lura aktar minn 50 sena. Il-Ministru fakkar li dawn ir-rabtiet b'saħħithom qed isiru dejjem aktar importanti. L-Ambaxxatur Xwiereb qal li l-proġett ta' rinnovazzjoni tal-Ambaxxata għall konsolat f'Washington kien jinkludi tibdil strutturali għal tqassim aħjar tal-ispazji biex kull parti ssir aċċessibbli għal kulħadd filwaqt li tiżdied l-effiċjenza fis-servizz. Sala żgħira ġdida l-konferenzi se tiffaċilita il-laqgħat bilaterali u impenji diplomatiċi u soċjali oħrajn. Il-proġett jinkludi wkoll sistemi ġodda ta' sigurtà u ICT kif ukoll teknoloġiji li jfrankaw l-enerġija u l-ilma biex ikomplu jnaqsu l-emissjonijiet tal-karbonju. Il-missjoni Maltija fl-Istati Uniti ġiet stabbilita fl-1967. Minn barra l-Ambaxxata l-Konsulat f'Washington, Malta għandha wkoll konsli onorari f'Alabama, Arizona, Los Angeles, San Francisco, Colorado, Florida, Michigan, Minnesota, Oregon, Philadelphia, Puerto Rico u Seattle.